Il-Knisja Arċipretali ta' Marija Assunta fiż-Żebbuġ Għawdex, kollaborazzjoni mal-Arċipriet Don Ġwan Sultana, Żebbuġ Kids, adolescenti u żgħażagħ tistidinkom biex tingħaqdu magħha għat-talba tar-Rużarju. Insellmilkom speċjalment lilkom eżis tfal għaliex dan l-aħħar qatt naħseb daqsxejn illi il-Madonna lilkom it-tfal għandha post speċjali għalikom fil-qalb tagħha. Tafu għalfejn? Għax ħafna drabi milli deret lill-bnedmin ma deretx lix-xjuħa, ma deretx lill-kbar, imma deret lit-tfal. Għandikom xi eżempju. Il-Madonna ġo Fatima, il-min deret? Il-Luċija, il-Franġisku u l-Ġaċinta. Ġo Lourdes il-min deret? Il-tifla jisimha Bernardette. Ġo La Salette, il-min deret? Il-żewġ titfal Raja, Maxine u Melanie. Mela lilkom it-tfal, il-Madonna tħobbkom ħafna. U ridet twassal messaġġ lid-dinja kollha. U lilkom tfal qaltilkom waslu dan il-messaġġ. U fost oħraġ qaltilhom jitolbu it-talba l-iktar li hija l-qalbi. Tafu li min hija l-iktar talba għall-qalb il-Madonna? It-talba tar-Rużarju. U meta deret ġo Fatima, meta deret ġo Lourdes, x'kella f'idejja? Il-kuruna tar-Rużarju. U qaltilna, ħudu f'idejkom il-kuruna tar-Rużarju. Din hija arma qawwija kontra l-mard, kontra l-ħażin, kontra d-nub. Ħudu f'idejkom u jitolbu it-talba tar-Rużarju. U dak li ser nagħmlu issa. It-tfal taż-Żebbuġ Għawdex, imsejħin Żebbuġ Kids, ħanaqdu l-kuruna tar-Rużarju f'idejna u flimkien magħkom ħanitolbu t-talba tar-Rużarju. Kemm ħaddiħu pjaċir il-Madonna bina. Għalhekk nibdew fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna, eħlesenna u jieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kemm il-bedu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twieled għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-dumietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-Glorja meta silna Ġesu Kristu qam minn bejn il-mwiet. Sirna ninti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi salnatek, ikolti din kif semmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għaffirna dubinna, palma nafra minnu ħazjalina, iddaħalniex f'tiġib li sefna mid-deni Amen. Slima għalik Marija, bi grazja mimlija is-Sinjur miegħek, inti fost in-nisa mibruka tar-Rużarju. Għadisa Marija għamela kull jam, issa wassija tal-nofsan Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka li inti fost in-nisa, imbirek infrott tal-ġuftieren Ġesu, Għaddisa Marija Omalla, iklob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omalla, iklob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omalla, iklob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omalla, iklob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitlumin issa u fis-sija tal-mut tagħna Amen. Malik Marja fil-grazza mimlija, is-Sinjur miegħek, ribbenka inti fost in-nisa b'jek wadda ġibtiek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mitlumin issa u fis-sija tal-mut tagħna Amen. Slema għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek ribbenka inti fost in-nisa b'jek il-fatt ġibtiek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mitlumin issa u fis-sija tal-mut tagħna Amen. Slema għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-fatt ġibtiek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitlumin issa u fis-sija tal-mut tagħna Amen. Slema għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-fatt ġibtiek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitlumin issa u fis-sija tal-mut tagħna Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu, kif kien il-bidu sa dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twieled għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-dumietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Tieni misterju tal-glorja meta sita Ġesu Kristu tal-sema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li ċitint kif is-sema iqda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum offrilna d-nubietna bħalma naffru l-menu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitlumin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitlumin issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitlumin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitlumin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija is-Sinjura miegħek imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitlumin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slema għalik Marja bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija għalet nitlob għalina middi issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slema għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitlumin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija is-Sinjur miegħek imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitlumin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija is-Sinjur miegħek imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitlumin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitlumin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missieru l-Ibn u l-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twieled għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-dumietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Tielet misteru meta sina Ġesu Kristu u bagħat lill-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek minn kollu ċitint kif is-sema ta' fl-art.
ħobsu ta' kuljum għatina l-lum għarfilna d-nubietna ta' narfu minn ħatirina la daħalniex fil-ġri bistennisna l-denni għammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, il-Senjur miegħek, imbagħad inti fost in-nisa imbagħad il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbagħad inti fost in-nisa imbagħad il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqajna mit-tinbin, issa tal-mewt tal-Ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbagħad inti fost in-nisa imbagħad il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbagħad inti fost in-nisa imbagħad il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqajna mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tal-Ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbagħad inti fost in-nisa imbagħad il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-Senjur miegħek imbagħad inti fost in-nisa imbagħad il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-Senjur miegħek imbagħad inti fost in-nisa imbagħad il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbagħad inti fost in-nisa imbagħad il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, il-Senjur miegħek, imbagħad inti fost in-nisa imbagħad il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbagħad inti fost in-nisa imbagħad il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Ammen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twieled għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-dlumietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Raba misteru meta Sidna Marija ġiet imtella sema bir-ruħ bil-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħat nagħtik ikolli titin kif is-semek dak l-art. Ħobsa ta' kuljum għatina l-lum aħfirna d-nubietna bħalma nafru n-nu ħati għalina la daħalniex fi tiġib iżda ħlisna mid-dinja Ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbagħad inti fost in-nisa u imbagħad il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbagħad inti fost in-nisa imbagħad il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-Senjur miegħek, imbagħad inti fost in-nisa imbagħad il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbagħad inti fost in-nisa imbagħad il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Ammen. Lik Marija, bil-grazza mimlija l-Senjur miegħek, imbagħad fost in-nisa imbagħad il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbagħad inti fost in-nisa u imbagħad il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlaqajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbagħad inti fost in-nisa
imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u f'sija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u f'sija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija, is-Sinjor Mirka bil-kinta fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u f'sija tal-mewt tagħna amen. Slema għalik Marija bil-grazzi mimlija, is-Sinjor Mirka bil-kinta fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u f'sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missirju lill-Ben l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa dejjem għal-jien ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twieled għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħek aħfrilna d-dumietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru, meta Sidna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità u mollija fuq il-kori tal-Anġli. Għalli inti fis-smawiet li tqaddes ismek, jiġi sat nagħtek, ikun it-tridint kif is-sema qegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dumietna, palma naħfru l-minnu ħati għalina. Iddaħħalniex li tiġriti u issa fid-dinja. Slema għalik Marija bil-grazzi mimlija, il-mulejmijak imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u f'sija tal-mewt tagħna amen. Slema għalik Marija bil-grazzi mimlija, is-Sinjor Mirka imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u f'sija tal-mewt tagħna amen. Slema għalik Marija bil-grazzi mimlija, il-mulejmijak imbierek li inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema għalik Marija bil-grazzi mimlija, il-mulejmijak imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema għalik Marija bil-grazzi mimlija, il-mulejmijak imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema għalik Marija bil-grazzi mimlija, l-mulejmijak imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema għalik Marija bil-grazzi mimlija, is-Sinjor Mirka imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema għalik Marija bil-grazzi mimlija, il-mulejmijak imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slema għalik Marija bil-grazzi mimlija, il-mulejmijak imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru l-Ibn u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twieled għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħek aħfrilna d-dumietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek.
Slima lik sultana taħnina ħajja ħlewa ta' matana, slima lik li lek minajtu għalli xaħna tirifnati u li teva, li lek nitnedu aħna nibku nosfu dan il-bitta dmuħ, eja mena avvokata tana dawar lina dak rajnin tijak taħnina, u rina wara dalik xufna ment li ġesu, frattimbirak tal-ġiftijak oħanina, oħija, oħelwa, Virgin Marija, itlapalina d-diso malla biex kun nisso inna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li ġitint kif fis-semaw għida fl-art. Ħobżna ta' kull-jum, għatina l-lum, għafrina d-nubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, d-daħħanix fit-tġib, iżda l-isna minn kull dan jammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imberk inti fost in-nisa, imberak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issaw fis-sija tal-mewta nammen. Gloria missir li liben u l-Spiritu Santu kif kim il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum għarfilna d-numietna bħalma nafril minnu ħati għalina taħħalniex fit-tiġib iżdaħlisna mit-teni jammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin jissaw fis-sija tal-mewta nammen. Għatijom u malej il-misġiħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem tililhom ġisjuħu fil-paċi jammen. Verġna qabel it-twelit, Malla tlopalina, slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin jissaw fis-sija tal-mewta nammen. Verġna waqt it-twelit, Malla tlopalina, slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin jissaw fis-sija tal-mewta nammen. Verġna wara t-twelit, Malla tlopalina, slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin jissaw fis-sija tal-mewta nammen. Gloria lill-Missier lill-Libenu lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Gloria lill-Missier lill-Libenu lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Gloria lill-Missier lill-Libenu lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Il-litanija tal-Madonna. Mulej ħnin, mulej ħnina, Kristu ħnin, Kristu ħnina, mulej ħnin, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattal b'tana. Missier Etern Allah, Henna lina, Ibn Allah li fdejt fid-dinja, Henna lina, Spiritu Qaddis Allah, Henna lina, Trinità Qaddisa Allah wieħed, Henna lina. Imqazza Marija, itlop għalina. Imqazza Alla, itlop għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet, itlop għalina. Ta' Kristu, itlop għalina. Ta' il-Knisja, itlop għalina. Tal-Grazzja talla, itlop għalina. L-iżjed safja, itlop għalina. L-iżjed nadifa, itlop għalina. Muxabba, itlop għalina. La tebba itlop għalina. Li titħoq l-imħabba itlop għalina. Tal-laġer itlop għalina. Tal-pariri tajja itlop għalina. Ta' min ħalaqna itlop għalina. Ta' min salvana itlop għalina. Xebba kollok għaqa itlop għalina. Xebba li titħoq kull ima itlop għalina. Xebba li titħoq kull faħrija itlop għalina. Xebba kollok seta itlop għalina. Xebba kollok ħnina itlop għalina. Xebba dejja marbuta Malla itlop għalina. Kaddusija itlop għalina. Tron tal-erf itlop għalina. Bidu tal-xreħtan itlop għalina. Amara tal-Ispiritu Santu itlop għalina. Amara ta' kull grazzja itlop għalina. Amara ta' kull tiba itlop għalina. Warda mistika itlop għalina. Torrito Davet itlop għalina. Torrito Lavorju itlop għalina. Darta d-deb itlop għalina. Arka tal-Rabta ġdida itlop għalina. Bibta sema itlop għalina. Kawba tal-Lavorju itlop għalina. Kenta l-Timbin itlop għalina. Parar tal-Imniktin itlop għalina. Għajnuna tal-Insar itlop għalina. Sultana tal-Anġli itlop għalina. Sultana tal-Patriarki itlop għalina. Sultana tal-Profeti itlop għalina. Sultana tal-Apostli itlop għalina. Sultana tal-Martiri itlop għalina. Sultana tal-Konfessuri itlop għalina. Sultana tal-Verġini itlop għalina.
Sultana tal-qaddisin kollha. Itlab għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel tibgħa. Itlab għalina. Sultana mtella s-sema. Itlab għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlab għalina. Sultana tal-familja. Itlab għalina. Sultana tal-paċi. Itlab għalina. Ħaruf talla li tnieħidlu bit tad-dinja. Aħfirna li talbuk Marija. Ħaruf talla li tnieħidlu bit tad-dinja. Ismajna li talbuk Marija. Ħaruf talla li tnieħidlu bit tad-dinja. Inna għalina. O Alla, inti trid li ma tħabbira tal-Anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġin Mqadsa Marija. Għatina nitolbuk li lna li nisqarru għom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha. Bi Kristu Siedna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Santa Marija, Om tagħna żebbuġin, ħarisna illum u dejjem.